Żewġ barranin li fuq dak li qalu fl-inkjesta tal-isptarijiet inħarġu akkużi kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat taw ix-xhieda tagħhom quddiem il-Maġistrat Gabriella Vella u l-esperti barranin imqabdin minnha, iżda mhux fil-preżenza tal-Pulizija Maltija. Dan jirriżulta minn dak li xed fil-qorti fl-aħħar jiem il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Cafà f'kawża miftuħa mill-eks Prim Ministru nnifsu fejn isostni li nkisrulu d-drittijiet tiegħu. Fl-istess seduta ċert l-ekspettur Anthony Sherry li bejn April tal-2021 u Ġunju tal-2022 kien assenjat fuq din l-inkjesta. Għal-mistoqsijiet tal-avukat Vince Gallia, Sherry qal li meta f'Novembru tal-2021 kien informa lill-Maġistrat Vella bit-talba tal-Għaqda Repubblika biex tinfetaħ investigazzjoni fil-konfront tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-istess maġistrat weġbitu li kienet diġà taf b'din it-talba. L-ekspettur għal il-maġistrat talbitu biex brabta ma' din it-talba jagħmel l-arranġamenti neċessarji bilan li żewġ ċittadini barranin, Kamal Sharma u Tyron Greenshields, jinġibu Malta biex jiġdu. Spjega li għamel talba f'dan is-sens permezz tal-Interpol, iżda żied li qatt ma rċieva tweġiba u min-naħa tiegħu ma jafx jekk ġewx jiġdu. Jirriżulta iżda kif xehed il-Kummissarju Cafà li dawn kienu fil-fatt ġew Malta fil-bidu tal-2022 u taw ix-xhieda tagħhom. Madankollu meta sar dan, il-Maġistrat Vella talbet li jkollha magħha biss l-esperti barranin li bl-approvazzjoni tagħha tħallsu 11 miljun euro u ma nfurmax lill-Pulizija Maltija. Wieħed minn dawn il-barranin Kamal Sharma kien xehed li skontu Joseph Muscat involut għax kien sema persuna oħra tgħid li meta ma baqax Prim Ministru, Joseph Muscat spiċċa bla karozza u bla dar u kellu bżonn għajnuna. Minkejja li hu fatt magħruf li dan assolutament mhux minnu, l-esperti jemmnu dak li qalilhom Sharma unkludew fl-inkjesta tali allegazzjonijiet bla bażi u bla provi. Fl-istess seduta l-ekspettur Sherry xed li kienet il-Maġistrat Gabriella Vella li personalment ordnat li sir research fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Jannar tal-2022. Tfittxijiet li kienu jsiru biss mill-esperti barranin u l-Pulizija Maltija kienet biss poġġi fil-boros l-affarijiet li kienu jinġabru u tissiġillhom. Lanqas fil-laqat qabel kull serċ ma kienu jiġu informati l-Pulizija Maltija u l-esperti barranin kienu jagħtaw id-direzzjoni mill-Maġistrat Vella, spjega l-ekspettur. Min-naħa tiegħu l-Kummissarju Angelo Cafà qal li kolazzjoni tal-Pulizija fl-inkjesta tal-isptarijiet dejjem ittieħdet fuq struzzjonijiet b'koordinazzjoni mal-Maġistrata u qatt ma sar xejn jekk mhux bl-approvazzjoni tagħha. Cafà xehed li kien hemm drabi fejn il-korp ingħata direzzjoni mill-Maġistrat, iżda kien hemm drabi oħrajn fejn il-korp baqa' bla tweġiba.